Post mitluq li fi żmien l-Ingliżi kien iservi bħala maħżen imbidel għal sala ġdida fid-daħla tal-Palazz ta' San Anton. Post imsemmi għal Antoine de Paul, il-Gran Mastru li ħadem biex din il-binja isservi lilu u lill-kavallieri bħala stalel ta' żwiemel fis-seklu 17. Din is-sala nfetħet f'inaugurazzjoni li preżenti għaliha kien hemm il-President ta' Malta Marie-Louise Colleiro Preca kif ukoll il-perit tal-proġett William Soller. Fid-diskors tagħha il-President spjegat kif dan il-proġett iffinanzjat mill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji huwa monument ieħor tal-patrimonju ta' pajjiżna u issa s-sala rinnovata se tkun qed taqdi ħtiġijiet tal-lum il-ġurnata. Dwar x'involva l-proġett tkellimna mal-perit Soller. Għalinna li dan il-post issa kapaċi jessa madwar 120 persuna u kapaċi jiġi utilizzat minn partijiet differenti tas-soċjetà. Illi nikkonvertuha f'multi-purpose hall qegħdin ngħidu aħna illi inti tista' tuża kemm bħala exhibitions kif qed jidher hawnhekk tista' twaħħal exhibition boards it-tul kollu fuq żewġ naħat, tista' tuża bħala konferenzi, debates, talks, lectures. Tista' tuża anke għal chamber music, per eżempju, jew kunċerti żgħar bil-vjolin jew strumenti oħra. Staqsejni ukoll minn fejn ġiet l-idea biex il-pubbliku jkun jista' jgawdi mill-faċilitajiet u l-wirt storiku li ġor miegħu il-Palazz ta' San Anton. L-eċċellenza tagħha kienet qalt li jiena nixtieq peress li dina għandha ħnejjiet sbieħ ħafna post storiku, għanda features oriġinali ta' trafs ta' żwiemel fejn kienu jieklu hemmhekk iktar il-fuq fis-sala. Ħafna features illi huma kemm storiċi u kemm arkitettonikament importanti.